El tiempo en que vivimos nos exige desarrollar una profunda capacidad para discernir. Hemm bżonn li l-Knisja llum taraf tħaddem aħjar id-discerniment spiritwali. Hemm ħafna modi kif wieħed jgħix ħajja tajba fil-qadi tal-ideali umani u nsara. Alla ħalaqna x'ħabbna u biex inħobbu. Hemm bżonn li nkunu kapaċi nifhmu minn ġewwa dak li l-Mulej jitlob minna biex ngħixu fil-mħabba u nkomplu nwettqu l-missjoni tiegħu ta' mħabba. Iż-żmien li qed ngħixu fih jitlob minna li nkunu kapaċi nagħmlu discerniment tajjeb, li nkunu kapaċi niddixxernu fost lilna kollha li nisimgħu. Li hu leħen il-Mulej, li hu l-leħen ta' dak li jmexxina lejn il-qawmien u l-ħajja, leħen li jeħlisna mill-inċedu għall-kultura tal-mewt. Ejjew nitolbu flimkien biex il-Knisja taraf l-urġenza tat-taħriġ fid-discerniment spiritwali, sew fuq livell personali kif ukoll dak komunitarju.